tfal, ġmil ta' tfal, Lajden li għed ħdejja u għek, ċkejk Lajden fl-imkien ma' Missieru Joe Mike, għalli kem jiddispjaċini għal-jom, kem jina xurtunat li għed b'saħħti għawnek għed nuħu sem fl-istrina ta' din is-sena. Lajden, xtajdilom il-dawk it-tfal inti, xietħoss meta tara dawk il-filmati ta' tfal, għajd li ftit. Nieħu jiddispjaċini ħafna lihom imma jagħmlu kuraġġ. Bravo, jagħmlu kuraġġ. Kelma żgħira ma għandha sinifikat kbir ħafna. Joe Mike, inti missieri jetaw illum qed noħdu gost flimkien għax qed ngħinu lil ħutna l-Maltin li għandhom il-bżonn, inti missieru u qed tagħti semek hawn xi tħossek bħallum? Kit, meta tara dawn il-nies, speċjalment it-tfal, ġibulek ħasra, però ngħidulhom biex jagħmlu kuraġġ għaw il-Maltin warajhom tajjeb, kuraġġ. Is-sinti Joe Michael Lajden naf li l-Maltin uħobbukom u kelma minn għandkom tiswa mitqlu deb, mhux ftit. Xi tgħidilhom il dawk li importanti li ngħidulhom iċemplu. X'tgħidilhom Lajden inti ħarejdilhom iċemplu jew le? ċemplu. Bravo, fidejkom, jaħa ħallikom x'ħat għamlu n-neżat. Ħanamlulkom makjetta, tajjeb, ħanamlulhom makjetta wkoll, jisimha l-Prietka tal-Miliet. Imma daqsxejn differenti. Fidejkom. Gloria l-Alla fl-ola sema, għannu l-anġli kbar u zar. Mandunawx li jinkontri għal-ġmilu il-ħinċar. Maċi fl-art il-bned minn twajba, anka raja kolla ġew. U jaqabda sindikajri, bl-aħbar Facebook kollu mlew. L-ilda tnejn ħat ma ta' kasu, xej ma kienu mill-aħjar. Imna la kienem il-baqda, X'mużiku kien hemm ħmar. Marija wasleb biex twellet lil sidna Ġesu bambin. Kemm kien bar kemm kienet kesħa, min jaf kemm terter miskin. Bambi ħelu ġol maxtura, kull ħabba ħares leh. Tlet maġiri rikbu il-ġmula, mill-bod qabdu triq għal-ħdeħ. Raw l-silla u imxew maħħa, bek fi triq ma tħawdu xejn. Daħlu ħdeħ sammew distanza, kif tajdilna prof Charmaine. Taw ħiddeb l-inċens u l-mirra u ma qala l-ebdar bell. Dargali xej moġbuni, aħjar tawk xi ġugarell. Kemm id-deb l-inċens u l-mirra hija l-ġrajja tal-mulej. Li kon flok u d-deb inġommu, miraw ċans marridom xejn. Din l-istorja rakkuntajtlek, bekk għandat iswilek ġid. Smajta 7,000 darba, bekk mexir met li xejn ġdid. Din il-ġrajja rakkuntajna, in-nies kemm ħadu gosbina. Ixorem ħallim fakkarom, tinsew statu għall-istrina. Ejjew nejnu il-dawn ħutna, minna żgur mhux minn sijin. Kulħadd jagħti milli jista' kemm jieħu gost il-bambin. Kulħadd jagħti milli jista' smajtu Alfred. U kemm ikun? Għalinna Kulħadd jagħti milli jista'. X'kienet l-aħħar biċċa? Kulħadd jagħti milli jista'. Għajdilhom. Kulħadd jagħti milli jista' kemm jieħu gost il-bambin. Ekku il-bambin jieħu gost l-iktar. Proset, Lajden u Joe Mike, grazzi li kontu maħna, grazzi Lajden. Proset. Is-sena tajba. Thank you, grazzi nawguralek. Is-sena l-2020 kienet is-sena ta' Lajden u Joe Mike. Is-sena tal-pandemija u ħatkun is-sena tal-iktar darba li konna
maqudin u ġbarna flimkien. Ekku. Vera?